Daħlu fis-seħħ emendi fl-ordinanza li tneħħi l-kontroll tad-djar sabiex jiġu indirizzati l-problemi rigward il-kirjiet antiki li ġejjin minn ċnus li kienu wkoll is-suġġett ta' deċiżjonijiet mogħtija mill-Qorti Kostituzzjonali u mill-Qorti Ewropea ta' Drittijiet tal-Bniedem. Dan bilan li nħoloq bilanċ bejn id-drittijiet tal-proprjetarju ta' dar residenzjali u dawk tal-kerrej li jkun fi ħtieġa ta' protezzjoni u bekk il-kerrej igawdi b'mod aħjar il-pussess tad-dar residenzjali. L-emendi jipprovdu li s-sit se jkun jista' jagħmel talba quddiem il-bord tal-kera u minn hemm il-bord jagħmel test tal-mezzi lill-inkwilin. Jekk jirriżulta li l-inkwilin m'għandux mezzi u riżorsi biżżejjed biex isib akkomodazzjoni oħra, l-inkwilin ikun intitolat li jibqa' joqgħod f'dik ir-residenza, suġġett tal-kundizzjoni li s-sidien jibdew jitħallsu ammont sa 2% tal-valur tal-proprjetà fl-ewwel ta' Jannar tas-sena li ssir fiha t-talba. Iżda jekk meta jsir it-test tal-mezzi jirriżulta l-kuntrarju, din il-liġi ma tapplikax u l-inkwilin ikollu jħallas kera doppja u jingħata 5 snin ċans biex joħroġ mir-residenza. Bis-saħħa ta' din liġi, l-awtorità tad-djar se tkun dejjem notifikata bil-kawża sabiex hi wkoll tkun parteċipi f'dak li jkun għaddej u bekk tkun tista' toffri soluzzjoni jekk ikun il-bżonn. Id-dispożizzjonijiet se jkunu applikabbli wkoll f'kull każ fejn ċens, subċens jew kirja ta' dar ikun skada minħabba deċiżjoni tal-qorti bbażata fuq nuqqas ta' kumpens. Bekk anke l-inkwilini li l-qorti kkundannathom sabiex jitilqu mill-post imma għadu ma sarx l-iżgumbrament se jkunu qed jibbenefikaw mill-emendi. Fl-istess waqt daħlu fis-seħħ ukoll regolamenti li jaġġornaw il-kriterji tal-mezzi b'mod li l-kriterji jirriflettu aħjar ir-realtajiet tal-lum.